Laburisti stess m'għadhomx ħossuhom komdi jivvutaw lill-Partit Laburista, tant li l-idea li l-Labor jibqa' fil-gvern m'għadix iddoqqilhom. Jiena dejjem qed li jiena għandi twemmin Laburista, twemmin xellugi, u allura ma nistax illum nivvota lill-Partit Laburista li huwa kollox barra Laburista. Dan intqal mill-opinjonista Pepi Azzopardi waqt intervista li saret minn Fabian Demicoli għal Malta Daily, meta Azzopardi ġie mistoqsi lil min jivvota fl-elezzjoni li jmiss. Ħassewhom da jistgħu jagħmlu li jridu. Meta tara storja wara l-oħra, riżenja wara l-oħra, ma inkredibbli. Stejjer li qed iħallu ħsara kbira f'Malta iżda anke fuq reputazzjoni ta' pajjiżna barra minn xtutna. Il-korruzzjoni, il-ħsar enormi li għamlet klikka ta' nies fil-Labour Party madwar id-dinja, nies mhux qed jirrealizzaw, ħsara enormi. F'din l-intervista Pepi Azzopardi qal li l-Partit Nazzjonalista kapaċi jagħti nifs ġdid lil pajjiżna il-bogħod mill-korruzzjoni li waqaf nix naraw taħt il-gvern preżenti. Bil-Partit Nazzjonalista mhux jieqaf jippreżenta proposti għal ġid tal-poplu kollu. Għandu proposti interessanti ħafna fuq diversi affarijiet. Kristin Mamo, Net News.